Ninsabu fil-showroom ta' Vision Line Market Center li tinsab fi Bsajla Street Birkirkara. Dawrukom ftit ma' din ix-showroom ħalli tkunu tistgħu taraw kemm hawn affarijiet li huma affarijiet bżonjużi kemm għad-dar tagħna mill-kċina kif ukoll f'diversi kmamar oħra, kif ukoll affarijiet li huma bżonjużi għalina personali fejn tidħol bżbuħija u fejn tidħol ukoll id-dera tagħna. F'din ix-showroom kif qed taraw insibu għażla sabiħa ta' oġġetti kif għadd li huma bżonjużi fid-dar tagħna. Insibu wkoll diversi brand names differenti fosthom il-Vision Line ukoll hija importaturi esklusivi tal-marka Jeepas. Il-Jeepas toffrilkom għażla sabiħa ta' range sħiħa ta' prodotti fejn tidħol il-dera tagħna kif ukoll għad-djar tagħna. Apparti dawn l-oġġetti wieħed isib ukoll oġġetti oħra li huma żgur bżonjużi affarijiet ta' kuljum. Kif qegħdin naraw hawnhekk diversi flask, diversi ktili wkoll kontenituri biex wieħed ikun jista' jerfa' l-ikel tiegħu insemmu pereżempju il-lock and seal. Marka oħra wkoll li hija magħrufa ma' Vision Line hija il-marka JML. JML toffrilkom range sabiħa ta' diversi prodotti. Mhux biss imma hawn min ukoll iħobb isifer fi il-ġranet tax-xitwa, hawnhekk insibu wkoll għażla ta' travelling bags, insibu kemm min luggages kif ukoll hand luggages, wieħed jista' jsib għażla ta' dawn il-travelling bags. U qegħdin naraw ukoll għażla sabiħa ta' pushchairs komdi ħfief huma prattiċi ħafna biex wieħed ikun jista' juża għat-tfal tiegħu. Għandna wkoll high chair sabiħ, high chair ta' kwalità li bħalu nsibu kemm fuq il-kulur ċilesti kif ukoll fuq il-kulur ir-roża skont x'inhu għat-tfal tagħkom. Kif għattilkom dawn huma kollha prodotti ta' kwalità. Prezzijiet huma verament prezzijiet raġonevoli. Hawnhekk għandna settijiet ta' borom differenti. Kif qed taraw hawn diversi settijiet, jiġifieri wieħed jista' ma jonfoqx ħafna flus u kollu wkoll set sabiħ skont x'inhu l-baġit tiegħek. Kif qegħdin taraw hawn settijiet varjati, settijiet differenti, kollha bi prezzijiet differenti, però kollha nista' ngħidilkom li huma prezzijiet li żgur huma attrajenti għalikom kollha. Teb li ngħidilkom ukoll li f'dawn il-ġranet ta' festi din ix-showroom sa tkun miftuħa apparti il-ħinijiet normali jiġifieri ta' kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa mid-9 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija, inkluż is-sibt kif ukoll dawk il-ġranet ta' festi. Il-ħdud se nkunu miftuħin mid-9 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar. Vision Line Market Center ta' Bsajla Street Birkirkara.